Sewwieq ta' mutur jinsab fil-periklu tal-mewt wara li ntlaqat fil-bypass ta' Birkirkara. Kien fil-lejl ta' bejn is-Sebt u l-Ħadd meta ambulanza sejħet b'urġenza f'Birkirkara wara li s-sewwieq Pakistani li għandu 29 sena intlaqat minn vettura waqt li kien qiegħed iwassal deliveries tal-ikel. Mill-ewwel investigazzjonijiet li saru rriżulta li fl-inċident kienet involuta vettura tal-għamla Nissan Qashqai tal-lewn abjad misjuqa mir-raġel ta' 33 sena residenti tal-Pjeta. Għal raġuni mhux magħrufa s-sewwieq ta' din il-vettura tilef il-kontroll u baqa' dieħel fil-barriers tal-ħadid. Kawża ta' dan il-barriers li jifirdu it-triq spiċċaw inqalgħu minn posthom bil-vettura spiċċat fil-karriġġjata tad-direzzjoni opposta. Konsegwenza ta' dan il-vettura laqtet mutur ta' deliveries u karozza oħra tal-għamla Dacia misjuqa minn raġel Serb ta' 36 sena resident il-Gżira. Is-sewwieq Pakistani bid-daqqa spiċċa mixħut mal-art f'nofs ta' triq b'diversi persuni marru mal-ewwel biex jassistu, inkluż individwi li ħarġu minn darhom meta semgħu il-kommozzjoni fuq barra. Dan il-każ seħħ ftit qabel nofs il-lejl bi triq kellha tingħalaq għal ħin twil. Fil-post issejjaħ tim mediku u ambulanza illi ħadet lis-sewwieq tal-mutur l-Isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura meħtieġa u ġie ċertifikat li weġġa serjament. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Noel Bartolo li ħatar inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet mill-Pulizija għadhom għaddejjin.